kemm darba deċidejt mingħajr ma ħadd deċiżjoni. Dik il-mistoqsija tiegħi llum. Aħna nagħmlu ħafna deċiżjonijiet minn għalina, illi ngħidu għandi bżonn nonqos, għandi bżonn ninbidel, għandi bżonn innaqqas, għandi bżonn niċċaqlaq, u naraw illi hemm ħafna qisu għażliet illi ngħidu illi aħna ħanamlu. Però rari nagħmlu iktar ħaġa importanti li ngħid isma' jiena iddeċidejt ħadd deċiżjoni illi nibda. X'inhi differenza bejniethom? Differenza hija waħda. Illi waqt li l-oħrajn tal-bidu inti tgħid għandi bżonn nagħmel hekk, nixtieq nagħmel hekk u beħsibni nagħmel hekk, ta' wara hija li inti qed baddak il-mobile u għamilt appuntament, baddak il-laptop u badt email. Batt pereżempju jien naf it-tablet u tkixxift naqra u għamilt pereżempju booking ma' coach, ma' nutritionist, ma' dietitian, ma' physiotherapist, għara x'għandi bżonn inti. Dik hija differenza kollha. U l-ħafna tal-bidu li rejt għandi bżonn nagħmelek, nixtieq nagħmelek hekk ma ħajwaslhom kien li inti tieħu azzjoni hija li ħatwaslek għal xi ħaġa. Mela jiena ħafna nies anke jgħidu li taf kemm nisimak, jiena ħobb ngħidilhom minn dak li tisma' x'tagħmel. Għax dak li jgħod, tista' tisma' ħafna affarijiet, imma jekk inti ma tieħux deċiżjoni u tibda tagħmel xi ħaġa, minti ħadd tasal imkien. Niltaqgħu.